Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Tejk qed tieħu l-istess pożizzjoni ta' dawk ta' qabilha billi ma tiddikjarax jekk il-Partit Nazzjonalista u se jkun qed jippubblika l-accounts tiegħu. Il-ħamis filgħodu f'waħda mill-ewwel konferenzi tagħha minn meta kienet eletta wara li kontestat weħda, staqsejna lil Tejk dwar is-suġġett. Tista' tgħidli meta tkunu din tippubblikawha? Bħalissa m'iniex pożizzjoni li ngħidlek le. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-unika wieħed li ma jippubblikax il-kontijiet tiegħu u għalhekk staqsejna x'inhi d-diffikultà. Fin-nofs hemm kwistjoni ta' trasparenza. Affarijiet isiru kif Imma għandhom isiru. x'diffikultà taħseb li għandu l-Partit Nazzjonalista li ma jippubblikax l-accounts? Ma nafx ngħidlek. Bilan li taffi minn dan id-dejn il-Partit Nazzjonalista kien issellef flus minant negozjanti. Fosthom loan ta' €250,000 minant Zaren Vassallo. Staqsejna lil Rosette Tejk kif il-Partit Nazzjonalista tiħallas dan il-loan li Zaren Vassallo, iżda anke hawnhekk Tejk għażlet li ma tkunx trasparenti. Hemm diversi loans, hemm diversi ma naħsibx li ħanoqgħod nidħol fid-dettall ta' min għandu loan ma xiex mhux il-skop. Li dik kienet ħaġa storja fil-Malta Today. Okej, ħarġet l-istorja, ħarġet l-istorja.